Nelson Mandela, il-prigjonier li sar president. Kultant fid-dinja jitfaċċa bniedem li bħajtu b'imilu jwassal għall-qabża l-qudiem fl-istorja tal-umanità. Bniedem li influwenza l-imħuħ ta' miljuni ta' nies u jsir simbolu ta' tama għall-ġenerazzjonijiet sħaħ fart wlidu u lilin. Eksar Mandela, l-ewwel president iswed tal-Afrika t'isfel u ikona tal-ġlieda ġusta kontra l-apartheid. Nelson Mandela twila fl-1918 fix-xlok tal-Afrika t'isfel. Fit-tfulitu, Nelson kien iħossib li mrieħel u jqatta' ħafna ħin barra ma' tfal oħra. Ommu missieru ma kinux jafu jiktbu jaqraw, iżda ommu billi kienet nisranija devota, meta t-tifel kellu 7 snin battitu fi skola tal-Metodisti. Mammet bħala Metodista, Mandela nata l-isem Nelson mill-għallim tiegħu. Missieru miet b'marda meta Nelson kellu bizda snin. Kunnar taħat Nelson kien jattendi l-Knisja u r-reliġjoni nisranija saret xi ħaġa li tfisser ħafna f'ħajtu. Fl-iskola studja l-Ingliż, l-sien tat-tribu tiegħu, l-istorja u l-ġeografija. Sar iħobb ħafna l-istorja Afrikana u kien jitaxxaq jisma' l-istejjer irrakkuntati mix-xjuħ. Sa dak iż-żmien, il-kolonizzaturi Ewropej ma kienx jarhom bħala oppressuri imma bħala benefatturi li ġabu l-edukazzjoni u benefiċċji oħra fl-Afrika. Ta' 22 sena Mandela għamel għażla li mmarkatu għall-bqija ta' ħajtu u li tefetu fl-ikbar avventura ta' ħajtu, il-ġlieda tal-ħelsien mir-reġin tal-apartheid. Fl-1948 kienet sena partikolari għall-Afrika t'isfel, il-Partit Nazzjonali Afrikaner, partit lemini u razzista, iffurmat biss minn bojot imwilda u mrobbija fil-pajjiż, rebaħ l-elezzjonijiet bil-kbir. Fl-African National Congress, Mandela li kien diġa qed jaħdem fih lejlu nar, bida tiela fid-diversi strutturi tal-partit u wasal sa tmexxija tal-Assembleja Popolari. Fl-1952, l-ANC bdew iħejju għall-kampanja ta' sfida kontra l-apartheid. Din kellha timxi fit-triq ta' reżistenza non-violenti ta' Gandhi. Mandela indirizza folla ta' 10,000 ruħ biex tabidu għall-protesti tal-kampanja u li għalihom ġie arrestat u mitfuħ il-ħabs. Din il-ġrajja markat il-Mandela bħala wieħed mill-aktar figuri politiċi suwed magħrufin fl-Afrika t'isfel. Bil-protest li segwew, in-numru ta' membri tal-ANC tela minn 20,000 għal 100,000. Il-gvern wieġeb b'arresti tal-massa u daħħal liġi li tippermetti il-liġi marzjali. Fl-1955, imxebba b'tant inġustizzji li kien qed jara madwaru, issa li kien sar avukat, rid jagħmel xi ħaġa għal nisu. Flimkien ma sieħbu tambo, fetaħ uffiċċju legali f'Johannesburg u kien jagħti għajnuna b'xejn lill-vittmi tal-apartheid, ħafna minnhom vittmi tal-brutalità tal-Pulizija. Fl-Ulju 1963, il-Pulizija rrejdjat lill-Sleaf Farm f'Rivonia u arrestaw lil kull min sabu. Ir-Rivonia Trail, imsemmi għall-post fejn l-istaff kollu tal-ANC kien ġie arrestat, beda fil-Qorti Suprema ta' Pretoria. F'Ottubru, Mandela u sħabu kondannati b'sabotaġġ u b'konġura biex iwaqgħu l-gvern b'mod violenti. Mandela ġie kkundannat għomlu l-ħabs fuq Robben Island, gżira li fuqha qabel kienu żommu l-imġiedmin. Mandela kien jgħix ġoċella żgħira u għumda tal-konkrit li meta kien jimtet rasu kien qed tmiss mal-ħajt u saqajh mal-ħajt ta' nhar oħra. Jiekol ikel ħażin, jorqod mal-art fuq tapit tat-tiben u jagħmel ħafna ħin ifarrak il-ġebel f'barriera tal-ġir mingħajr nuċċali tax-xemx, tant li saret l-ħsara permanenti f'għajnejh. Fuq dik il-gżira kellu jqatta 18-il sena minn ħajtu. Tibqa' data storika dik ta' 11 ta' fral 1990. Nelson Mandela it-tfit ma' martu ħireġ mill-ħabs ta' Cape Town b'folu l-kbar ta' nies jilqgħuh wara l-pressjoni internazzjonali kbira li saret fuq l-Afrika t'isfel. Mandela mill-ewwel tkellem fuq l-impentija għall-paċi u rikonċiljazzjoni mal-minoranza bajda li kienet imwerura tistenna t-battija għall-atroċitajiet li wet qed matul is-snin kontra s-Suwed. Fil-ġurnali ta' wara, Mandela għad fid-dar tal-ħabib tiegħu l-Arċisqof Desmond Tutu. Fl-1994, Mandela sar l-ewwel President Iswed tal-Afrika t'isfel. Il-kobor ta' Mandela u rifless fil-fatt li kellu l-ħila li mhux biss ibiddellilu nnifsu imma bis-saħħa tiegħu
kważi waħdu inexxilu jikkontrolla r-rabja u jrażżan is-sens ta' vendetta f'miljuni kbar oħra li bil-mod wasal biex ixejjina. Ġab ruħu ta' statista u mhux ta' politikant għax ħeles li l-pajjiżu minn gwerra ċivili ċerta u tixrid ta' dem li inevitabbilment kienet tfisser li mwiet ta' ħafna nies. Mandela wera l-kobor tiegħu għax għażel li jaqgħu jaħfer minflok il-firda u t-tpattija.